Is-settur marittimu jrid jingħata aktar importanza għaliex huwa pilastru ekonomiku li jista' jġib xogħlijiet ta' kwalità lejn pajjiżna. Dan kien il-messaġġ li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt żjara li jagħmel lil Malta Maritime Pilots it-tlieta wara nofsinhar. Matul din iż-żjara Bernard Grech iddiskuta uħud mill-isfidi li bħalissa qed jaffaċċja s-settur marittimu bil-ħaddiema jisqu li dan il-qasam intesa' mill-Gvern u jeħtieġ li jingħata aktar importanza. Apparti minn hekk matul din id-diskussjoni tkellmu wkoll dwar il-fatt li m'hemmx komunikazzjoni tajba bejn l-awtoritajiet u għalhekk il-ħidma qed tkun aktar diffiċli. Dan apparti li l-Gvern ma ħa l-ebda azzjoni sabiex iħeġġeġ aktar żgħażagħ jikkunsidraw karriera f'dan is-settur qasam li jġib miegħu impjiegi ta' kwalità paga tajba. F'kummenti ma' Net News il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech sostna li s-settur marittimu jagħti kontribut kbir lill-ekonomija ta' pajjiżna u għall-Partit Nazzjonalista dan il-qasam jibqa' pilastru ekonomiku ewlieni. Aħna naraw is-settur marittimu bħala dak il-pilastru ekonomiku li jista' jkompli jġib mhux biss xogħol ta' kwalità imma wkoll pagi għoljin għaliex mhux biss ħaddam fih diversi tipi ta' xogħlijiet jew professjonijiet imma potenzjal ta' investiment ta' miljuni kbar. Bernard Grech qal li dan is-settur tant hu importanti għal pajjiżna li ddedika Shadow Minister għalih fil-waqt li saħaq li l-Partit Nazzjonalista se jkompli jaħdem sabiex dan is-settur jimxi l quddiem b'viżjoni fit-tul. Nibqgħu nemmnu bħala partit f'dan is-settur tantu hekk illi jiena tkellimt u fil-fatt anki nedejt illi konna propju Shadow Minister ikun dedikat propju għal dan is-settur. U tkellimt ukoll illi fil-Gvern se nkun qegħdin anke jkollna il-Ministru li jkun iddedikat propju għal marittimu. Nemmnu illi il-marittimu jista' jkompli jikber f'dan il-pajjiż għadna biss qegħdin nieħdu ftit meriti minnu u nemmen illi il-potenzjal tant huwa kbir fis-settur marittimu illi jista' jkompli jsaħħaħ ħafna l-ekonomija ta' pajjiżna. Għal din iż-żjara l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kien akkumpanjat mix-Shadow Ministers Jerome Caruana Cilja u Ivan Castillo.